Minkejja żieda fl-attività matul it-tliet xhur tas-sajf, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru tnaqqis ta' aktar minn 6% fl-inċidenti ta' traffiku. Iċ-ċifri juru li bejn Lulju u Settembru li għadda saru ftit aktar minn 3500 inċident ta' traffiku, bi 3 minnhom ħasdu l-ħajja ta' 3 persuni, fosthom persuna miexja fit-triq u passiġġier f'karozza involuta f'inċident ta' traffiku. L-istatistika tal-NSO turi li minn barra li ġie reġistrat tnaqqis fl-inċidenti ta' traffiku naqsu wkoll ta' persuni midruba. It-tnaqqis reġistrat kien ta' kważi 8%. B'kollox 463 persuna indarbu kawża tal-inċidenti fit-toroq Maltin meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Il-persuni li ndarbu gravi kienu 51 sewwieq, 16 il-passiġġier, 14 oħra li kienu qed jimxu fit-triq u ċiklist. Iċ-ċifri juru wkoll li fl-ewwel 9 xhur tas-sena 16 il-persuna tilfu ħajjithom f'inċident ta' traffiku, kważi l-istess meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan fil-waqt li l-maġġoranza tal-persuni midruba kellhom bejn is-26 u l-40 sena. Kważi 60% tal-persuni indarbu f'inċidenti f'karozza tal-passiġġieri, warahom tal-muturi b'aktar minn 30%. Il-ġimgħa kien l-aktar jum li fih indarbu persuni fil-waqt li l-erba' seħħu l-ogħla numru ta' inċidenti ta' traffiku. L-inċidenti seħħew l-aktar bejn nofsinhar u tlieta ta' wara nofsinhar. Birkirkara kienet l-aktar lokalità li fiha seħħu inċidenti ta' traffiku, warajha segwew San Pawli l-Baħar u Ħal Qormi.